Jiena naħseb illi l-pajjiż qed f'salib it-toroq u rridu l-koll fil-kuxjenza tagħna nagħmlu għażla. U l-għażla rridu nagħmluha b'mod intelliġenti. Allura jiena ħassejt illi biex nagħmlu għażla b'mod intelliġenti rridu narblu dak li seħħ matul l-erba' snin sabiex nifhmu x'kien il-karattru ta' dan il-gvern illi issa wasal fl-aħħar tiegħu. Kien karattru imċappas bl-iskandli, kien karattru imċappas bil-ħsieb illi l-affarijiet ma jsirux sew, b'ħafna mistoqsijiet, ħafna dubji, ħafna nies fil-kuxjenza tagħhom jafu li hemm ir-risposti għal dawn id-dubji u dal-mistoqsijiet. U allura jiena ħassejt illi lejlet elezzjoni palma għamilt is-sena l-oħra ħriġ ktieb dwar il-Panama Papers, issa lejlet elezzjoni noħroġ ktieb illi jiġbor. Seba' mill-ħafna skandli illi kien hawn f'dawn l-erba' snin. Imma wkoll dawk illi naħseb li se jkunu l-iskandli ta' għada. X'irridu għal pajjiżna? Aħna rridu pajjiż illi r-reputazzjoni tiegħu tkun imċabsa u allura ma nistgħux nużaw l-isem tajjeb ta' Malta biex inġibu l-investiment barrani lejn Malta, jew irridu pajjiż li jkollu isem tajjeb unkomplu nkatru l-ġid illi jinbena mhux fl-aħħar erba' snin, li jinbena matul is-snin ta' wara l-indipendenza law. Aħna din nissugraw li dak kollu li sar mill-indipendenza law jintrema. Jintrema sempliċiment għaliex hemm min illi qiegħed f'dan il-bini, hemm min illi jixtieq juża l-gvern u l-istrutturi tal-gvern biex ċerti kumpanniji nippopolawhom, kien intuża dan il-verb. Jien naħseb li dan m'għandux ikun. Jien naħseb li min ikun fil-gvern qiegħed hemm biex jirrappreżenta lilna l-koll, biex jamministra għal-ġid komuni u allura nżommu sem Malta nadif ħalli nġibu iktar investiment lejn Malta li minnu jgawdi kulħadd.